Aħna fiduċjużi li l-maġġoranza kbira tal-poplu se jagħmel kif għamel dejjem. Il-maġġoranza tal-poplu qatt ma beża jimxi l-qudiem. Il-Moviment Iva indirizza argumenti tal-le li għalihom huma biss parti minn kampanja ta' biża' qalu li mhux minnu li hawn qed iħallas daqs nofs il-paga f'manteniment jew li bid-divorzju ser nibdew nħallsu żewġ kontijiet tad-dawl u l-ilma. Qalu li d-divorzju mhuwiex ser iżid ma' inġustizzi li diġà jeżistu bħalissa permezz tal-annullament, iżda min naħa l-oħra ser jassigura l-manteniment li jkun diġà maqbul f'separazzjoni. Bil-kontra ta' dak li qed jingħad jekk jidħol id-divorzju il-Maltin ser jaqbżu il-bogħod mid-dlam tad-disperazzjoni. Sfortunatament ir-rapport li ċevejna membri ta' reliġjuża li qed iżuru anzjani u li jgħidulhom l-istat tant se jkollu jom fuq flus minħabba d-divorzju. Li mhux se jibqallu flus għall-pensjonijiet. Filwaqt li kundanna l-aġir il-Moviment Iva qal li hu ċert li dan sar minn individwi u mhux fuq ordni tas-soċjetà. Michael Falzon fakkar kif il-poplu Malti ħal sfida tar-Repubblika, tal-indipendenza, tal-ħelsien, tat-tneħħija tal-omosessualità u l-adulterju minn reat kriminali, tal-vot għal kulħadd, ta' żwieġ ċivili u anke tal-Unjoni Ewropea. U issa wasal iż-żmien biex ipoġġi fil-ġemp il-biża' u għal darb'oħra jikser l-status quo. Messaġġ ta' kuraġġ. Il-kuraġġ ta' dawk li jisfidaw l-status quo fil-konfront tal-biżat inventati minn nies servili li għal kwalinkwe kost iridu li l-status quo ma jitbiddilx. Niftakru x'qal Franklin Roosevelt meta fl-inaugural address tiegħu, there is nothing to fear but fear itself.